L-Ewropa fakret missier il-Ġermanja maquda l-eks kanċillier Helmut Kohl, ġgant Ewropew u statist. Fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu l-mexxej Ewropej taw l-aħħar tislima lil Kohl f'ċerimonja li fiha ffirmaw il-ktieb tal-kondoljanzi qabel iċ-ċerimonja uffiċjali li fakret l-kisbiet ta' Kohl fosthom ir-riunifikazzjoni tal-Istati Ġermaniżi u l-iżvilupp tal-proġett Ewropew. Il-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani qal li l-ewwel qabel kollox Helmut Kohl kien raġel umli iżda ħsibijietu kienu jmorru lil minn ta' kollegi tiegħu. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker iddeskriva dan il-jum bħala wieħed fejn l-Ewropa qed issellem għall-aħħar darba lil ġgant politiku tal-Gwerra l-Birda. Dan propju fi Strasburgu, belt Franko-Ġermaniża li Kohl kien joss. U Donald Tusk, President tal-Kunsill Ewropew, għalli kien grazzi għal Helmut Kohl li sentimenti bħal fidi u rikonċiljazzjoni reġgħu daħlu fil-kultura Franko-Ġermaniża. Għalkemm kien patriot Ġermaniż kellu ħsieb Ewropew eċċezzjonali. Xi ħaġa li qabel magħha wkoll is-Segretarju Parlamentari Malti Aron Farrugia li fisem il-Prim Ministru Joseph Muscat u fisem Malta kien preżenti għaċ-ċerimonja. Għamel passi kbar fl-istorja ta' pajjiżu u tal-Unjoni Ewropea. Fost oħrajn riunifikazzjoni tal-pajjiż tal-Ġermanja kif nafuha illum imma wkoll kompla fuq il-proġett Ewropew ta' Schuman, Spinelli u Monnet biex iwassal għal proġett Ewropew kif nafuh propju illum. Farrugia spjega wkoll is-sinifikat ta' Helmut Kohl fuq gżiritna. Is-sinifikat tal-pajjiżna huwa wieħed importanti għaliex kif ħdimna fil-Presidenza fejn irnexxielna wkoll naqdu lill-Unjoni Ewropea flimkien fil-fatt it-tema kienet reunion, hekk ukoll fi żmien li ġej idu ħarsu l-istorja tagħna lkoll bħala Ewropej u nagħtu lill-ġenerazzjonijiet li ġejjin l-istess proġett ta' tama, fiduċja u ħidma għaż-żmien li ġej.